Għal sen oħra Malta bir-reġistru 9H tibqa' l-ġurisdizzjoni tal-għażla fl-industrija tal-avjazzjoni. Kien dan is-sentiment ewlieni waqt Expo u konferenza f'Ġinevra li fiha ltaqgħu id-ditti u l-operaturi kollha u ġew eżebiti l-aqwa avvanzi teknoloġiċi u ġew diskussi temi bħarsa lejn il-futur tal-industrija. Ta' nifakkar kif l-industrija tal-avjazzjoni f'pajjiżna tiġġenera ma' 600 miljun euro fis-sena fl-ekonomija Maltija filwaqt li tħaddem eluf ta' persuni u hija responsabbli mit-trasport ta' miljuni ta' passiġġieri. Bħala ir-regolatur Transport Malta permezz tad-Direttorat tal-Avjazzjoni Ċivili kienet preżenti flimkien mal-Ministru għat-Trasport Aron Farrugia. Il-Ministru spjega kif permezz ta' ratifikazzjoni tal-Konvenzjoni ta' Cape Town Malta hija waħda mill-atturi ewlenin ta' din l-industrija. Hawnhekk il-ħidma ma taqta' xejn wet tkompli tħalli l-frott hekk kif wara li l-Gvern ħabbar l-ewwel politika tiegħu għall-avjazzjoni ċivili bdiet ħidma biex jiġi aġġornat lat dwar in-navigazzjoni tal-ajru. Fl-aħħar jiem dan ġie ppreżentat fil-Parlament u mistenni jaġġorna u jneħħi referenzi qodma u jippermetti wkoll li bidliet tant meħtieġa jiġu implementati b'mod aktar spedit. Qed nippromuovu r-Reġistru Malti 9H biex bekk inkomplu nżidu mal-investiment kbir li ġie f'Malta fl-aħħar snin. Fuq kollox inżidu mal-fuq minn 800 ajruplan reġistrat ġewwa Malta u l-fuq minn 40 AOC illi għandna diġà. Da biex inkomplu nġibu impjiegi ta' kwalità u fuq kollox investiment li diversifika l-industrija u l-ekonomija Maltija. F'Ġinevra l-Ministru Farrugia ltaqa' ma' diversi operaturi u imsieħba fl-industrija tal-avjazzjoni. Tul din il-fiera u indirizza s-Sustainability Summit fejn saħaq kif pajjiżna laħaq tragward b'saħħtu ta' 205 reġistrazzjoni ta' ajruplani f'sena waħda biss u 47 ċertifikat tal-operaturi tal-ajru.